Il-vittma tal-allegat ħtif fl-aħrax tal-Mellieħa probabbilment ħarab minn Malta wara li l-ġimgħa l-oħra l-Pulizija infurmat lill-qorti li l-vittma kien għadu ma nstabx u tfittxija lieh kienet diffiċli. Fil-qorti l-Ispettur Jessica Bezzina ikkonfermat li l-Pulizija kienet għadha ma sabitx lill-vittma wara li dan xtara biljett one-way fuq katamaran. It-tliet irġiel mixlija bil-ħtif qed iwieġbu mhux ħatja l-akkużi miġjuba kontrihom. Numru ta' pulizija xiedu dak li kien qalilhom il-vittma irrakkontaw kif allegatament l-akkużati waqfu lill-vittma l-Mellieħa fejn wieħed minnhom qabadlu idu filwaqt li tnejn l-oħra ħadulu l-oġġetti li kellu fuqu. Wara huma allegatament sfurzaw jidħol ġo karozza ħaduh l-aħrax tat-Tunnara fejn wara li rabtuh minn idu ma' siġra u neżżawh għeddewh b'sikkina biex itihom il-password tar-Revolut. L-akkużati allegatament komplew jedduh li ser ikun hemm konsegwenzi serji jekk ma jħallasx id-dejn li kellu, filwaqt li wieħed mill-akkużati qabadlu l-partijiet privati. Wara li l-Maġistrat Audrey Demicoli komplet tisma' x-xhieda marbuta mal-każ, hija ddikjarat li kien hemm biżżejjed evidenza biex l-akkużati jitpoġġew taħt att akkuża. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Il-Pulizija qed tissuspetta li l-Amir Mohammed ta' 29 sena ingħata daqqa ta' sikkina fonqu wara li kkonverta mill-Iżlam għal Kristjaneżmu. Fil-qorti surġent tal-Pulizija xehed li l-Amir kien qal mal-Pulizija li nhar is-26 ta' Jannar u kellu jiltaqa' ma' raġel ieħor biex jitħallas xi flus, iżda meta mar fil-garaxx fil-Mosta sab lill-akkużat Simar Khalil Hanan ta' 26 sena. Is-surġent spjega kif l-Amir kien qalilhom li fis-Sirja hemm prattika li jekk toqtol persuna li tkun telqet l-Iżlam ikollok garanzija li tmur il-ġenna wara mewtek. Madankollu l-persuna li kellu jiltaqa' miegħu qal mal-Pulizija li hu kien jafu xi flus u kien laqtu bi żball waqt li kien qed jaħdem. L-avukat tal-għajnuna legali li qed jidher għall-allegat vittma insista li l-prosekuzzjoni iżżid l-akkuża ta' attentat taqtil mal-akkużi u qal li l-klijent tiegħu kien qed jgħix f'biża' minn dawn l-irġiel. Il-Maġistrat mifsud ra li l-vittma jkun protett b'ordni tal-qorti hekk kif l-akkużat jinsab meħlus mill-arrest. Dewmien f'każ wassal lill-qorti biex tordna kumpens ta' 42,000 euro wara li l-każ dam 19-il sena quddiem il-qorti. Michael u Monaco De Barro kienu feċċew lill-avukat tal-Istat is-sena l-oħra u argumentaw li minħabba dewmien kienu sofrew danni hekk kif kellhom iħallsu numru ta' interessi wara li tilfu każ ċivili. Dan wassal biex il-koppja spiċċaw jaffaċċjaw pis finanzjarju sostanzjali. Il-każ kien beda f'Marzu tas-sena 2000 u l-appell ġie deċiż lura fl-2019, 17-il sena u 18-il ġurnata wara. Il-qorti rat li żmien ta' 6 snin sabiex tinġabar l-evidenza ma kienx ġustifikat u li 3 snin ta' stennija għal deċiżjoni fi stadju ta' appell kien żmien twil wisq.